X'qed tagħmel sabiħ? Grazzi, titolqod xi waħda minn dawn. Dawk it-tnejn tiegħi jiġu? Reverendu Mor. Kif aħna? Merħba fil-parroċċa ta' San Nikola. Reverendu Nezler għalli ħafna dwarek. Għalli li ma tantx kont tajjeb f'saħħtek. Kif inti issa? Ninsab mhux ħażin, grazzi. Inti Sur Mast Franz Gruber, u x'hekk? Ekku, però li tista' ssejjaħli bismi. U li tista' ssejjaħli Fader Josef ukoll. Fej kont tal-qalbi ħafna, ma minħabba xi marti li kelli f'sidri qalu li aħjar li nkun viċin lejn dari. U qalulek sew. U qis li jekk ikollok bżonn xi ħaġa ta' viċinani mal-ewwel, speċjalment fejn tidħol il-mużika. Jiena ndoq l-organi, nuħsib il-kor tal-parroċċa wkoll u noħloq xi melodiji ġodda meta jasal il-bżonn, speċjalment fi żmien bħal tal-miliet. Kull nhar ta' Erbgħa u Sibt nipprova nlaqqa' il-ftit nies sabiex ikunu jistgħu jiġu biex nipprattikaw il-kant tal-kor. Ftit? Għala ftit issa il-gwerra spiċċat u l-Awstrija tinsab libera. Fader Mor, aktar kemm se tkun qiegħed taħdem ma' dawn in-nies, aktar se tinduna b'inqasijiet kbar li hawn. Hawn nies fqar u hawn nies sinjuri. Iżda tal-ewwel jidhru ħafna aktar. Il-gwerra spiċċat veru, iżda l-effetti tagħha dhom jinħassu sal-ġurnata tal-lum. Sfortunatament, il-ftit nies sinjuri huma dawk li jattendu għall-quddies. Minnhom huma dawk il-ftit li jiġu biex nipprattikaw il-kant tal-kor, qed tifhem. Jiġifieri lanqas il-quddies tal-ħadd ma jiġu? Imma għaliex l-fuqra l huma parti mill-kor u lanqas jiġu għall-quddies tal-ħadd? X'hemm li qed iżommhom? Intrigbu minn diversi vizzi koroħ. U ma jħossuhomx komdi jiġu hawnhekk minħabba l-preġudizzi kbar li jagħtuhom ħafna nies. Fader Kessler, il-viċi kappillanta qablek għamel kemm felaħ ma' dawn in-nies. Iżda ma kellu l-ebda sapport mill-kappillanti jew Fader Nezler. Ngħidlek il-verità tkellimna ftit fuq hekk. In-nuqqas ta' ubidjenza li wera Fader Kessler kienet waħda mir-raġunijiet għaliex kellu jimxi minn hawn. Ngħid jien x'jiswa li dak li jkun jiġi l-Knisja ma mbagħad ma jħossux mill-quh. Hawn nies li qegħdin ibatu.
Taħseb li nkunu qegħdin noqtuhom minn billi nagħmlu sija nrednu b'lingwa li lanqas biss tinftiem. Hawnhekk fil-maġġoranza ta' drabi iqazzu bil-Latin. Is-sinjuri jekk joġobhom u l-kappellan japprova. Mhux inbilli tkun tisma' l-kelma tal-Alla, ma il-kelma tal-Alla trid tifhimha u tgħixha. Irrid nara x'nagħmel biex dawn in-nies iħossuhom verament parti minn din il-komunità. Father Moore, naf li għadek tasal, imma taġġilx. Hawnhekk dik hija realtà. Min ipprova qablek kellu jħaqqaq mal-parroċċani u mal-kappellan tiegħu. Oqgħod attent, taġġilx. Inti ħalli f'idejja. Imma il-missjoni tiegħi jrid inwettaqa dik illi inwassal il-Kristu lil kulħadd, kemm il-minu Sinjur, kif ukoll il-minu fqir. Sur Gruber, naqlibek daqsxejn żgħira s-suġġett. Inti qed illi iddoq l-orgni u x'hekk. Kemm ilek? Ekku, ejja npoġġu ftit ħanitkellmu. Ili ftit mhux ħażin issa. Meta kont żgħir missieri ma tantx taq li naqbad il-karriera mużikali, iżda mbagħad spiċċajt indoq. 10 snin ilu żewwiġt u bqajt ngħin fil-parroċċa ta' Oberndorf. U permezz hekk inkun nista' noħloq melodiji ġodda u nkun ngħin il-parroċċa b'dan il-mod. Interessanti. Jiena fejn kont ukoll kelli grupp, nifhem xi ftit fil-mużika, xi kultant kont indoq xi ħaġa bl-orgni, imma normalment kont immexxihom permezz tal-kitarra. Tassew. U x'kontu tagħmlu? Fimni, in-nijiet popolari kont nistiden diversi nies biex jiġu, mhux kulħadd kien jaċċetta u mhux kulħadd kien ikun tajjeb għall-kor, ma b'xi mod jew ieħor kont insibli jew insibilha xi biċċa xogħol. Father Moore, hawnhekk irġiel biss ikantaw. U kif qedlek, irġiel li jkunu konformi ma' dak kollu li jsir. Ma rrid nara sew din il-biċċa. Ara, l-ewwel sribda niltaqa' ftit mal-parruċċani u mbagħad nimxi minn hemm. Inti jekk ikollu bżonn xi ħaġa aqbad u kellimna mal-ewwel. Jien għada nerġa' nkun il-Knisja, nkun nistgħu nibdew nitkellmu ftit. Grazzi ħafna, Sur Gruber. Berikni, u se nitlob ħafna lik. Nirringrazzjak, kun imbierek. Benedizzjoni, ninsab tajjeb mhux ħażin, grazzi. Għadna qegħdin nidraħu l-affarijiet bil-mod il-mod. Bil-mod, taġġel xejn, ħu l-ħin tiegħek. Miegħi hawnhekk hawn daw it-tliet parruċċani mill-aqwa. U jekk ikollok bżonn xi ħaġa tiddejjaq xejn tkellimhom, nixtieq illaqgħek ftit. Josef? Għandi pjaċir. Markus? Għandi pjaċir, Father Moore. U Ludwig? Għandi pjaċir huwa gostu pjaċir tiegħi li niltaqa' magħkom. Itolbu ħafna għalija. Merħba f'din il-parroċċa. Flimkien nagħmlu komunità sabiħa. Nibqgħu nitolbu għal xulxin, Father Moore. Father Nesler, kellimna ħafna dwarek. Fit-tajjeb nispera. Ekku, huma ħafna li jgħidu kemm inti dedikat fis-servizz tiegħek biex taqdi lill-Alla. Il-mulej, m'għandix dubju li jbirek dan xogħol kollu li qed tagħmel. Jalla li nkun persuna li inwassal lil Ġesu b'dak kollu li ngħid u b'dak kollu li nagħmel. Ma narax għaliex m'għandekx tkun? Żomm lil dawn in-nies qrib tiegħek u ma jkollokx problemi żgur. X'jiġifieri? Jiġifieri oqgħod attent minn ċerti nies li hawn f'din il-parroċċa Father Moore. Mhux dejjem ikun hawn nies lesti jagħtu ġieħ lill-Knisja bħala d-dar tal-Alla. Hawn ħafna li għal ħsara kbira qed twemmen tagħna mill-mod kif jgħixu u jaġixxu. Ħażin. Da żgur li ħażin. Nies misħudin dawn. Ekku, min ma jistax jara fli xkun imbit u min ma jistax jara dublet f'kelma oħra u li titnu. Isek waqajt fil-muta, Father Moore. Espressjoni qawwija din u li tidnub jiena nipprefer li nħarsu lejn xulxin bħala ulliet l-istess missier. Jien għandi 3 tfal, Father Moore. Kollha wliedi, imma ma jistax ngħid l-ħaġa kollha l-istess. Il-kbir mhux bħalu, imma żejt, demonju żejt. L-istess missier għandhom, lili. Imma ma jistax ngħid l-ħaġa kollha l-istess. Imma nassumi li tħobbhom minn daqs, le? X'jiġifieri, Father Moore? Il-kbir jinstema bil-aqal
u żejrin stemma xi ftit imqarqaċ ukoll, imma minkejja li huma daqshekk differenti, tħobbhom l-istess, nassumi le? Mhux ovvja, it-tliet huma tiegħi u anke żej, imqareb kemm hu mqareb, tiegħi jibqa', għadek laqqas taf kemm inkwetajt, meta mill-jumejn mhux fis-sodda. Għalhekk, issa jekk inti tħobb li wliedek l-istess minkejja li huma differenti, ma taħsbux li għal l-missier ma jħobbniex l-istess? Bid-differenza li għawet nitkellmu fuq nies ivvizzjati Furthermore, ivvizzjati nies li ilhom li tilfu triq, nies li baqgħu jafġu fl-iżbal tagħhom. Ma naħsibx dawn huma n-nies li tittamela magħhom hux. Dawn il-parroċċani jkunu għaw ta' spiss u jafu kemm mhix ħaġa faċli iżomm il-ġieħ lill-Knisja meta hawn tant. Insomma, fimtni. Furthermore, qabel kien hawn min ipprova jivvinta 1000 ħaġa biex iqarreb in-nies lejn il-Knisja, dan l-involviment ma' nies ibċabsin bil-kundanna ta' dnub huwa kollu xogħol ix-xitan. Ħalli lilhom jiġu għandek, Alla m'għandu bżonn lil ħadd. U tinsiex, int bniedem ikkonsagrat, ma jixraqlekx li tagħmilha magħhom. Naħseb sar il-ħin. Furthermore, aħna nħalluk, għax dal-waqt jibda jitlab. Mill-ġdid, ikollok bżonn xi ħaġa, ejja kellimna, benedizzjoni. Grazzi ħafna l-aħwa, kunu mberkin. Father Nezler, jiena kont se nħallik xi ftit ukoll. Għal-mistrieħ Furthermore. Kelli ħsieb li nqiegħed dawn l-affarijiet f'posthom u mbagħad immur nieħu xi ħaġa midverna u nara man-nies li nsib hemmhekk. Qed nara li ma tantx fimt nisew, kont minna li ċar miegħek dwar dawn in-nies. Kont ċar ħafna Father Nezler u se nwedek li se nżomm għajnejja miftuħin. Trid tara jekk parajnej u mhix biżejjed Furthermore. Għadek ġdid, għadek żgħir, fejn jidħol il-ħażen u t-tentazzjonijiet, aħrab dejjem u l-bogħod. Mill-lab man-nar dejjem inħaraq. Parir sibi Father Nezler u kifetlek se noqgħod ħafna attent. Benedizzjoni Father u itlob ħafna għalija. Kun imbierek. U se nitlob ħafna lik, ma tantx tidher aħjar minn ta' qablek. Nawil li pon Anton! Wow, il-kalma ftita! Ma tmorrux taxarħu fih! Ħallihom, ili ngħidilhom. U ma danx flix kun imbiti, ħanreżluh f'nifs. Ħalli ħabbat, forsi ma tafx kif. Itfa' ħani xorbu, ħani nsaddu li għandi. Ferra li naqaj. Grazzi. U l-lum, fuqi! Benedizzjoni, Fader, x'tixtieq li nagħmellek? Xi ħaġa tal-ikel milli għandek u ftit inbit tajba, grazzi. Lilek, qatt ma rajtek. Għandek raġun. Ekku, wasalt illum f'din il-parroċċa u smajt il-kantu d-daqq u għad forsi niġri naqgħod magħkom.
Inti importa? Għaxxejn, pjaċir tijajn il-account, pero ma tantx ħobbu jitħaltu maħna ċertu nis, qed tifhem. Ma ġara xejn tinkwetax. Grazzi. Ara, ħamur namillek xaġ tal-ikel, unferralek ta' zambit oħra. Grazzi ħafna. Il-lejla tajba, Fader, inti l-ġdid. Il-lejla tajba, Fader Moore. Klara. Ifimni, ġdid minix, imma wasalt il-lum f'din id-dioċesi. Rrid ngħidlek xi ħaġa. Innu tajtek tkanta, għandek vuċi veru sabiħa. Grazzi. Tasbis inħobbu ninġabru flimkien, ngħidu ftit ċaj taqbiliet u nkantaw ftit. Wara ġurnata twila, nħobbu ninġabru hawnhekk. Tajjeb, kunu kuntentu ferħanin għaliex il-mużika hija l-aqwa mediċina għal min jinsab imdejjaq. Ekku, naqbel miegħek perfettament. Allura jimporta nistaqsik xi ħaġa oħra. Xiex? X'taħseb jekk nhar is-sibt li ġej tiġi sal-Knisja nipprattikaw ftit kant hemmhekk u tingħaqad mal-kor tal-Knisja? X'inhu? Wasallek l-ikel. Grazzi ħafna. Tilli ma tazzambiti biex qed titkellem hekk. Għaliex, ma titħajjarx. Kull min jetaw ġew ilu ma jersaq lejla adba tal-Knisja is-snin. Aħna żbaljajna f'ħajjitna u bl-iżbal li għamilna kulħadd ħares lejna bl-ikraħ. Ħabba fek, ħadd ma baqa' jkellimna u l-ebda qassis qatt ma ġildan naħat jagħmlilna dat tip ta' proposti. X'ġara, Klar? Tidher li tajtu l-inbit, saqsini biex imur nipprattika mal-kor tal-Knisja. Umur ipprova, tinqala. Uħol il-Ġorġ miegħek. Ma tarax mhux biżejjed inqala nkwiet. X'ġara, Klar? Benedizzjoni, Fader. Għandi pjaċir, Fader Moore. Ġorġ. Għaddi kemm saqsejt lil Klar jekk tixtieq tingħaqad mal-kor tal-Knisja. U jekk tittiġi inti, ejja wkoll, l-ħwa pjaċiri kolli bikom. Qatt ma qalulek kif niġu trattati aħna qudiem is-suppost nies tal-Knisja. Qatt ma qalulek kemm naqalgħu tajjir, oħarġ blikraħ meta jarawna naħdmu fil-barrieri. Kif nistgħu niġu meta jkun hemm il-kanuni lesti għalina? U wara kollox, għal xiex niġu biex ma nkunux milqu għajn u ma nifhmu xejn. Qassiex li jitkellem bil-Latin ma tkun tista' segwu xejn. Jagħmelek inneħħu l-Latin tiġu. Jekk nagħmlu n-niet popolari tiġu. Aħna hawnhekk iġġudikati niġu, qatt ma niġu trattati sew. Meta provajna dejjem għawna żufiet u mhux se nippruvaw issa. Ara George u Klara. Nhar is-sibt li ġej se jkollna l-ewwel provi tal-kor fid-9 ta' filgħodu. Jien hemm se nkun, intom aħsbuha sew. Toqgħodux tinkwetaw, ħadd mu ħajdilkom xejn. Il-lejl tajjeb, Fader, berikna. Il-lejl tajjeb. Il-lejl tajjeb il-kulħadd u grazzi ħafna tal-ikel. Lejl tajjeb.
kif taħseb illi morna llum, Sur Gruber? Tajjeb ta' jidru li nissaw laqgħu tajjeb ħafna. Kien hawn kliem ta' tifħir. Ikun imbierek Alla dejjem. Isma' aħna għal-għada kollox sewux għal-kor. Mela, u diġà qassam dawk l-inviti li qed li. Isma' li jista' jkun Fathermore. Dawk is-sitta li għat li biex inżomm, għaliex ridthom? Kelli ħsieb li ngħaddihom daqsxejn lin-nies ta' Tverna. Ta' Johannes? Iva. Żgur. Tafx qed tagħmel? Imma għala lessa mhux jien il-Viċi Kappillan. U le, jiena għedlek biss. Dawn in-nies intrigbu minn diversi vizzi koroħ Fathermore. Ħafna minnhom spiċċaw għaddew minn ħafna esperjenzi koroħ. Johannes joqgħod ħafna attent għal xi jiġri fit-Tverna tiegħu, iżda l-kol żgarraw xi darba jew oħra. Imma dawn x'wassalhom biex spiċċaw hekk? F'ċertu ċirkostanzi, il-vjolenza u l-faqar labu parti importanti fil-proċess. F'ċirkostanzi oħrajn meta tara l-passat tagħhom, tinduna li jkunu tilfu l-viżjoni għal dak li huma verament huma. Tilfu s-sejħa, is-sabiħ u d-dinjità li huma jistgħu jħobbu u li jinħabbu ma' xulxin. Hemm xi ħaġa f'qalbi li tgħidli li dawn huma n-nies li rrid ngħinhom. Irrid inkun magħhom. Irrid ngħinhom illi jiksbu d-dinjità lura. Dawn x'jagħmlu mal-ġurnata? Ħafna mill-irġiel qas ikunu jafu x'se jaqbdu jagħmlu. Ħafna minnhom jaraw jiddubaw xi biċċa xogħol fuq xi vapur f'xi miniera jew inkella fuq xi barriera. U jaħallu xi mara tqila u waħedha b'xi tarbija. Allura ma taħsibx li għandna nbidlu ftit il-fema tagħna fuq dawn in-nies u nindunaw li dawn huma l-vera nies li għandhom bżonn l-għajnuna tagħna? Fathermore, jien hawn biex ngħinek li jkollu bżonn aqbad u għejdli mal-ewwel. Tajjeb, aħna għadha x'se ndoqqu? Għandi f'moħħi li nibdew nipprattikaw xi ftit in-nijiet tal-avvent għax issa qiegħed magħna. Mela tajjeb, fil-każ nagħmlu n-nijiet li mhumiex bil-Latin biex bekk ikun jista' jkanta kulħadd. Żgur. Għala le, nagħmlu n-nijiet bil-lingwa tagħna għal dal-avvent. Mela ara, jien fil-każ għadha nkun il-Knisja ħalli ngħaddilek in-noti ftit qabel. Tajjeb, jiena magħhom ftemt jiswa ħabta ta' 9 ta' filgħodu biex ikunu l-Knisja. Ew bil-ħaqqax rrid ngħidlek ħaġa oħra. Nixtieqek illi taħseb xi ħaġa l-qudies ta' nofs il-lejl. Hekk nagħmlu xi ħaġa speċjali, xi ħaġa li torbotna flimkien. Imma għandek xi ħaġa f'moħħok? Le xejn ta' barra minn hawn ta'. Forsi nagħmlu xi innu ġdid. Xi ħaġa ġdida, xi ħaġa friska, xi ħaġa li taqadna flimkien. Inti jekk ikollok xi ħaġa f'moħħok aqbad u għejdilha mal-ewwel. Jien fil-kliem ftit nifhem fil-mużika l-aktar li nista' ngħinek. Tajjeb, mela fil-każ jiena nkellmek minn għaru ftit tal-jiem oħra u naraw daqsxejn kif nibqgħu. Kollox sew mela Father, birikni. Kun imbierek, grazzi. Proset ħafna, Sur Gruber. Grazzi, grazzi ħafna. U inti proset tal-ħsieb li għamilt dal-għodu. Tassew qed tolqot in-nies b'dak li qiegħed tgħid. Qed nieħu pjaċir li qed tgħidli hekk. It-tagħlim mhumiex għal dawk in-nies li huma ta' skola biss, imma it-tagħlim irid ikun għal kulħadd. Ekku. Naħseb ġejjin xi nies. Għaddu.
Għaddu, l-odba tajba lilkom. Għetniħu gost li għet narakom. Għaddu, ħossukom liberi, toqodux tiddejqu. Għaddu, ħossukom komdi fejn tixtiqu. Toqodu tinkwitaw xejn. L-odba tajba lilkom u koll. Għaddi. Proset, etniħu pjaċir li etnarakom il-koll hawnhekk dil-għodu. Jiena u s-Sur Mas Franz Gruber ħsibna li nibdew niprattikaw xi ftit in-nijiet għal dan l-avvent. Ħsibna li għal din is-sena nibdew bin-nijiet li huma bil-lingwa tagħna. Jiġifieri se jkunu n-nijiet li mhux bil-Latin biex bekk ikun jista' jkanta kulħadd. Araw, ħanqasmilkom ftit il-kliem ta' dan l-innu. L-innu jismu Ejja Divin Messija. Kif sejrin tinnutaw mhuwiex xi innu diffiċli, anzi huwa faċli ħafna biex taqbduh u anke taqbdu l-melodija tiegħu. F'każ li forsi taraw diffiċli, naraw daqsxejn fejn hemm il-partijiet repetuti. Jiena u s-Sur Franz Gruber se nibdew naraw daqsxejn l-ewwel ftit versi. Mbagħad nipprattikaw flimkien. Ara, qumu bil-wifqa ħalli nibdew. Ejja Divin Messija l-għajnejn u l-qlub jixxen u l-jum li fit idrina nina u għadam il-mewti u. Taraw kemmu sempliċi l-innu prattikament ikompli hekk. Issa ejjew nippruvaw daqsxejn flimkien. Ejja Divin Messija l-għajnejn u l-qlub jixxen u l-jum li fit tidrilna l-ħnina u għadam il-mewti u. La tiddawax arana l-kol mid-daw neqsin għallawx bla isfid la mexin. Ejja Divin Messija l-għajnejn u l-qlub jixxen u l-jum li fit tidrilna l-ħnina u għadam il-mewti u. Verament qed nieħu pjaċir li nisma'kom hekk flimkien. Konna kor veru sabiħ. Ara, ħanidilkom x'namlu. Allum se nifqu ftit hawnhekk li kont minnkom ħudu magħkom dawk il-karti ħalli nibdew nipprattikaw ftit u nitalmu daqsxejn il-kliem. Aħna nerġgħu niltaqgħu għal prova oħra. Allum se nimxu hawn. Ibżaw għal-vuċi tagħkom għax għandkom vuċi veru sabiħa. L-aħwa, kunu mberkin. Jiena se ngħaddu għada sas-sagristija, Fader. Grazzi ħafna, grazzi, Sur Masl. Irnexxielek. Fader, grazzi ta' di l-opportunità li tajtna. Tassew ħadd gost inkanta. Fader Mor, grazzi. Però l-oħrajn ma nafx kemm ħadu gost bina. U anki għalik, joderak magħna, iktar nagħmlek din hemm il-liġi. Ara George, tinkwita xejn. Intom l-aqwa li gawdejtu l-mument li kellkom issa. L-aħwa kunu mberkin. Kien mela li għallu ma kont se toħroġ ma ċajt individwu ċabsim midnu, xfettillek? Xfettilli xiex? Iġib li dawk li mxajtna l-Knisja. Meta għalik fil-parroċċa tagħna, irqajna li xi ħadd li kien moħħu hemm u ma kienx sehem lilna ħsara, imma milli jidher ejġajna lura li konna, tħalli kollox għaddej u tħalli lid-dimon jitlu fid-dar ta' Alla. Alla permetta li anke ibnu jagħmilha mal-mitinbin biex bekk ikun jista' jgħinhom ħalli jduru lejn it-triq it-tajba. Id-dar ta' Alla jixraqilha l-aħjar u jekk mhux se jitranġaw l-affarijiet, Fader Nezder kollox se jkun jaf u bħalma ġrota qablek jiġrilek in. Kieku l-enerġija li qed taħlib bħalissa tara kif se tuża biex tqarreb il dawk in-nies lejn id-dar ta' Alla kien ikun ħafna aħjar. Ara se nħallik. Kollox sew, mur kompli.
Intom kollox sew illum. Insomma, Fader, oħt Klara miex. It-tifel tagħha laqqat it-tuberkulożi. Wasal fl-aħħar, 10 snin biss kull mandu. Fader, ippermetti li nistaqsik. Tkun tista' tmur biex tara kif inhu? Iva, mela, anzi, għajdu li fejn joqgħod imur issa stess. Ara, morru intom, u ruħ fejn irid imur. Imxi morru issa stess, mhux il-bot minn hawn. Mela ra, ejjew miegħi ħalli mur sal-Knisja nġib ftit il-ktieb tat-talb u l-Ewkaristija. Imbagħad mexxuni minn hemmhekk. L-aħwa jew inħafu biex ma jmurx ikun tard wisq. Għaddi, Fader. Klara, kif inhu t-tifel? U ix sew? Il-mediċina mhux qed taħdem u aktarx li qegħdin tard wisq. Fader, nibża li se jħallina. Ara, Marija u Klara, ejjew nitolbu talba żgħira fis-skiet. Klara, Marija, ħalluni ftit waħdi miegħu ħalli jkun jista' iqerru jitqarben. Manuel, kif qed tħossok? Mhux daqshekk tajjeb. Jien ma nintaqa' ma' Ġesu, Fader. Sabiħ. Ġesu irid dejjem l-aqwa u l-aħjar għalina u żgur li post ħdeħ fil-ġenna hija l-isbaħ ħaġa li jista' jagħtina. Imma maħen kollu tikbi. Ejda m'hemm bżonn tikbi jekk se nkun f'post aħjar. Manuel, il-mama qiegħda tibki għax tħobbok u ma tixtieqx tarak dbati għalhekk. Ara, ejjew nitolbu talba lil Ġesu. O Ġesu, nixtieq nirringrazzjak tal-affarijiet li oġbok tatini, l-affarijiet sbieħ li inti tajtni. U nitolbok maħfra jekk kien hemm xi drabi jekk forsi nqaslek. Issa ara, Manuel, issa ser titqarben. Imbagħad għejd talba żgħira fis-skiet u strieħ. Il-ġisem ta' Kristu, Manuel. Amen. Issa, Manuel, għax ma tistrieħ xi ftit? Tista' taqra li xi ħaġa ħalli nkun nista' norqod, Fader. Manuel, ma għandi xejn. Li anzi, għandi poeżija li darba kont ktiebt lil Ġesu bambin. Tixtieq tismagħha? Iva.
U lejl ta' skiet, lejl tal-miliet, lejl għażiż, lejl qaddis, dawlet is-sema il-kewba li ddiet u ħabbret li l-fidwa tal-bniedem inbdiet. Kristu huwa mħabba bla qies. U lejl ta' skiet, lejl tal-miliet, lejl ħanin tal-bambin, instema l-għana li ġej mismewiet, l-għana tal-anġli li fih il-kelmiet, glorja lil Kristu f'kull ħin. U lejl ta' skiet, lejl tal-miliet, ġriet l-aħbar li fil-ar twilet fil-faqar ir-re tar-rejiet. Ġara kif Alla kien wiegħed u ried, il-kbir miraklu kien sar. Wasal għal-widnejja li tikollok xi kuntatti ma' xi nies la ma jistaqolhomx jersqu lejn il-Knisja. Smajt li qed mur tikollu tixrob mal-ħmieġ, veru dan? Ma narax għaliex għandek issejħilhom b'dan il-mod, imbilli ikunu żbaljaw xi darba f'ħajjithom ma jfissirx li għandhom jibqgħu ibatu għal ħajjithom kollha l-preġudizzju ta' nies bħalek. Rassan il-sinek u isma' x'jiena ngħidlek, int bniedem talla u ma jixraqlekx li tidher ma' dawk in-nies. Għalax se ngħidlek, minn għadha ma rridikx tibqa' tiltaqa' magħhom u ma rridhomx ikunu parti mill-kort tas-Sur Gruber u minn għadha wkoll l-inniet kollha tal-quddies u l-liturġija trid issir kollha bil-Latin. Fimt? Għaliex? Biex ħadd ma jkun jista' jifhem dak kollu li jkun qed isir. Se terġa' tirrispondi għal dak li għadni kif qedlek, jew trid tispiċċa mkeċċi bħal ta' qablek, imbagħad. Inti kif tista' titkellem jekk ma' dawn in-nies qatt ma ltqajt? Kif tista' titkellem jekk il-dawn in-nies qatt ma tkellimt magħhom? Taf kemm kien diffiċli dan il-pass? Ftit innijiet li mhumiex bil-Latin u bl-liturġija li jistgħu jifhmu kien ma għamilna. Ara jekk taħseb li m'iniex tajjeb għal dan ix-xogħol aqbatejli biex titlaq mal-ewwel. Father Moore, għaliex qed twebbes rasek? Għaliex moħħok f'dawk in-nies meta għandek tant aktar nies lesti li jagħtu ġieħ akbar lill-Knisja? Ġesu qatt ma qiegħda bis-Sinjuri. Dejjem kienu l-fuqra u l-abbandonati, qatt ma ċaħat il-ħadd u dan inti missek tafu. Iżda qatt ma ħalla t-tempju ta' missieru jiġi profanat minn nies ta' dnub? Father Moore, jien bħalek kont, kolni ħolmu idejat ta' xi se nagħmel ġdid. Imma arrali bl-ikraħ. Qed ngħidlek dawn l-affarijiet għax jien stess għaddejt minnhom. Imma m'intix qiegħed tara l-ġid li qed isir. Qed ngħidlek ieqaf issa, minn għada li timur kollox għal kif kien qabel. Father Joseph Moore, għandi min iwassal li dak kollu li jkun qed isir, ara ma nkunx naf li rġajt ivvintajt xi ħaġa oħra. Mela jiena lest li nwarab mal-ewwel. Mhux se nkun jien li mhux se nħalli dawn in-nies jersqu għad-dar talla. Ma naqbilx u minħabba fek se jkolli nitlaq. Mu, ħadd ma jżommok, ilħaq iktib li litra tar-riżenja u għaddii li ħanibdew il-proċess.
Reverendu Nezler. Wara d-diskussjoni li kellna, ħassejt li għandi niktiblek din litra ta' riżenja sabiex nieqaf mill-parroċċa ta' Obendorf. Konti li ntella u nniżżel x'għandi nagħmel, però issa nħoss li dan huwa żmien adattat biex nagħmel dan. In-nies tawn laqgħuni tajjeb ħafna. ċertu nies li ltqajt magħhom għaddew minn ħafna esperjenzi jibsin f'ħajjithom u żgur li l-ikbar biċċa xogħol li għamilt f'din il-parroċċa kienet magħhom. Lilhom tajthom skop u ħabbibthom lura ma' Ġesu permezz tal-Knisja billi għallimthom jitolbu u ressaqthom lejn is-sagramenti. Grazzi tal-opportunità li tajtni biex inkun nista' naħdem magħhom. Iżda la mhux se nitħalla nkompli naħdem ma' dawn l-imsejkna posti mhux iktar għal. Benedizzjoni. Fader Joseph Moore. Fader Moore se nitolbok, ir-riżenja mhux tal-ħin, inti dawl kellu faraġ tkun f'ħajja dawn il-bnedmin. Fader Moore tatax qalbek jibqaw titlaqnix ħalla kbir jibqa' jħarsek u jħarsek tal-ġid. Jien ma nistax nimxi il-qudiem, ma nistax jien nistrih. Fader Moore tatax qalbek. Għadanna l-provi tal-kor. X'se ngħidilhom? Ejdilhom illi għalissa mhux se nkun qiegħed magħhom. Ejdilhom illi ċertu affarijiet ser jerġgħu lura għal dak illi kienu qabel. Kollox sew. Nagħmel kif tgħidli. Dal-għodu xinqalunna bl-aħbar. Sibna xaħat li jifimna u issa sa jitlaq. Dik kien janos issa. Asħaq għalħin li konna dinem. Taħġ għan ferħu Markus Ludviku Josef xinsama bl-aħbar. Milli tiħor passoltu ġej. Konna ħajqana nattendu l-qoddista nofs il-lejl unqatta din il-jum fl-imkien. Hawnhekk, ejjew kemm tridu ħbieb. Fil-każ nagħmlukom xi ħaġa tal-keljen dakinhar u ejjew għaw xorta. Grazzi. Però int għandek il-familja tiegħek. Mur kompli maħħam ħallik minna. Klara, kif baqa toħtok? Ma nistax ngħid li tajba, għax mhijiex. Manuel kellu l-uniku wilt li kella u kien jagħtiha l-Wens għandha bżonn. Wens li ma tantx issibu malaj. U issa dil-biċċa ta' Fader Moore ta' tal-ġewwa wisq. Aw, taċċajt jekk telaq minħabba fina. Mill-istajna nifmu, dal-għodu, mhux telaq imma ġeluh. Spiċċa ġraw bħal ta' qablu.
U wara kollox, irdu nistennaw ftit. Dal-għodu, is-Sur Gruber għalinna li qed jikkonsidra biex jibgħata l-ittra tar-riżenja, jiġifieri strettament għadu ma talaqx. U mhux xorta George, skur mhux sa jitlaq issa peress li għaddejjin il-festi? Jitlaq wara, xorta sa jitlaq imma. Ħbieb, kollu ftit minn dan. Mejtu l-bira. Grazzi. Għadu frisk. Grazzi, ja? X'taħsbu? Prosit, ja? Bela dajja. Insomma, sa daqshekk kantajna mal-kor. Dispjaċini jien. Iwa Johannes, m'hemmx tagħmel. Nidek li verità, il-birra ħassejt nieħuta barra mill-ilma mal-oħrajn. Kulħadd ma nieħlu xi ħaġa, ma nafx ħasbuna daw. Ħadd ma jaf l-istejjer tagħna, mela allura ħadd ma għandu jiġġudikana għal dak li aħna issa. Namlu kuraġġ il xulxin u nibqgħu naħsbu f'dak li qalinna Fader Mor. U xi taħseb dak imnejn ġajja f'xi post ieħor? Wara l-ieħor, mhux il-Knisja qiegħed suppost dal-ħin. Tit immorru nkellmuh. Immorru ngħidulu b'dak li smajna u nruħ li dispjaċina, immorru naraw. U fejn titmur, jien hawn sa nibqa'. U għamel li mnifaħ trid, jien ħamur inkellmu. Ma jistax ikun jaqbad u jitlaq hekk, tal-inqas ngħidlu saħħa ta' ta' nies u nirringrazzjah għal dak li għamel magħna. Sur Gruber, nixtieq nirringrazzjak illi għedtilhom. Nittama li ma ġaltekx tħossok xi ftit imbarazzat. Dan għax-xejn. Kif dejjem għedlek, jkollu bżonn xi ħaġa taqbad u tkellimni mal-ewwel. X'kont qed tagħmel? Ġbart l-aħħar ftit affarijiet u mbagħad kelli ħsieb li narma l-bambin. L-affarijiet tal-qudies ta' nofs il-lejl se jibqgħu kollox bħas-soltu jiena ħanibqa' hawnhekk sakemm isejħuli. U ma ħsibt fuq l-ebda innu ġdid. Mela ara, jiena ħamur nippratika ftit l-innijiet tal-qudies ta' nofs il-lejl. Però wara immur naqra sad-dar faderek ma jimpurtax. Fader, dal-organi missu xi ħadd? L-organi? Le. Da mhux jaħdem. Ħaniftaħ ħanara. X'waħda din? Dal-organi mgerremaw. Issa x'se nagħmlu? Kif se jirnexxinna ndoqqu għal qudies ta' nofs il-lejl? X'se nagħmlu? Ma taħsibx li nistgħu nsibu l xi ħadd li jista' jirranġah? Illum min se jiġi kalla għada lejlet il-miliet, kif se jirnexxinna? Jiena ftit nifhem ma naf il-ħadd. Forsi nsaqsu lis-sagristana bli jkun jaf il-xi ħadtu. Andreas, ejja narek jogħġbok. Għajduli x'inqala. Inti taf b'xi ħadd li jista' jiġi jsewwi l-orgn illum? Illum? Leta, il-minnaf mar santom u missieru għal-festi, il-ġimgħa d-dieħla jkun hawn. X'waħda din? Iva, x'waħda din li mnifaħ orgni jissewwa l-ġimgħa d-dieħla jkollu. Fader, jiena ħamur ħanara forsi nsib xi ħadd, ma min jista' jsewwih. Fil-każ għada korbis ħajkonna. Saħ Andreas, berikni Fader. Kun imbierek. X'waħda din? Għaw xi ħadd jixtieq jikellmek Fader Mor. Jien ħanħallikom forsi mmur inkomplu xi ħaġa d-dar. Narakom għada. Għaddi Klara, ejdli. Fader, nista' nkellmek? Ejdli. Dal-għodu s-Sur Gruber għalinna bil-pjan tiegħek u għalhekk qiegħda hawnhekk, għamilt ftit tal-kuraġġ u ġejt inkellmek. Klara, mhux aħjar tmur tistrieħ. Ma nistrieħx, qabel ma ngħidlek dak kollu li għandi x'ngħidlek. Ejdli. Xtaqt ngħidlek, grazzi għal dak kollu li għamilt magħna.
xtaqt ngħidlek li biddiltilna ħajjitna u sirna naraw il-ħajja b'mod differenti. Iva, in-nies għadhom ħarsu lejna bl-ikraħ, iżda grazzi għalik stajna nerġgħu niġu ftit sal-Knisja. Stajt inqerru nitqarben u anke tajtna skop għal xi ngħixu u d-dinjità li konna tlifna. Jekk jogħġbok Father Moore titlaqx. Klara, dak li se nkun qed nagħmlu għal ġid tagħkom u għal ġid tiegħi stess. Mhux se jkun hemm l-ebda ġid. Ngħid għalija l-entużjażmu li xi darba kelli biex niġi hawn, spiċċa. Meta provajt niġi nisma' qudies, ma qatx kwarta bil-qiegħda għax iddejjaqt nara l-kulħadd titawwal u biex jara fejn poġġejna u ma' min qegħdin. Inti kont differenti u rejtna s-sabiħ li kapaċità il-Knisja. U għamilt il-Knisja id-dar ta' kulħadd, mhux ta' minnu sinjur u ta' minnu bladnu biss. Dak illi għadek kemm dak illi provajt nagħmel. It-tabib ma jeħtiġux min ikun b'saħħtu, ma t-tabib jeħtieħdu min ikun marid. U ndunajt li intom kelkom l-iktar bżonn f'din il-parroċċa. Imma sal-ħsara saret u Klara ma nixtieqx li inħassar forsi dak li ġara qabel ukoll. Għamel int, Father, biss nixtieqek li tapprezza li ġejt hawnhekk biex inkellmek u anke nitolbok tkompli taħseb fina u titlob għalina kemm għall-grupp ta' ħbieb li nkunu flimkien u kif ukoll l-oħti li miskina tilfet il-Manwel. Kif inhi Marija? Żgur li baqgħet tapprezza dak li għamilt inti magħha, kieku hi ħafna milli kienet li kieku ma kontx hemm inti għaliha. Insomma, Father, birikni il-lejl it-tajjeb. Kun imbirka, Klara. Għażel Ġesu biex taraħa l-ewwel darba. Ir-raj. Bniedem illi ma tantx kont tidher sabiħ quddiem dawk ta' madwarek. Father. Marija, kif inti? U hekk, Father, mhux ħażin. Imma kieku tajli li se tibqa' magħna, inħossni ħafna aħjar. Marija, qed nara li qed nagħmel aktar ħsara milli ġejt u ma nixtieqx li nkompli nkisser dak li kien qed isir anke qabel hawnhekk. Għalfejn qed tibqa' tgħid l-istess affarijiet? Inti ġejt hawn u kellek viżjoni kbira għall-futur, imħabba u sensittività għalina. U issa x'ġara? Fallejt bl-ikraħ dak li ġara tlift. Int kellek it-tama, kellek fjamma tnemnem u aħna rriduk tħallija mixowla lina. Int kellek xi ħaġa sabiħa. Manwel żgur ma kienx imut il-mewta dinjituża li miet. Rajt il-wiċċ wara li qrajtlu l-poeżija. Kieku għadu ħaj, żgur li se jgħidlek l-istess ħaġa u żgur li ma kienx ikun iridek titlaq u taħseb li int fallejt. Insomma, Father Moore, ġejt ukoll biex inġiblek din il-karta li jint ħallejt fuq is-sodda ta' Manwel. Ġejt nagħtihilek għax naf li tiegħek. U lejl ta' skiet, lejl tal-miliet, lejl ażiż, lejl qaddis. Strofi ħelwin, għalhekk miet b'dik id-bissima. Grazzi. Father Moore, fidejk x'tagħmel u x'ma tagħmilx. Però ftakar li dak ir-raj li għandek fidejk qatt ma jħalli n-naċ tiegħu weħedhom, laqqas fil-maltemp. Franz Gruber, l-innu l-ġdid.
Fader Mor, Andreas għalli li xtaqt kellimni ta' malajr, x'inqala? Sur Mas Franz Gruber, għandi il-klim tal-innu l-ġdid li nixtieq li indoqqu l-lejla l-qoddis ta' nofs il-lejl. Il-lejla? U sal-lejla kif se nħuqni tal-muħ, innu ġdid, u x'se nagħmlu bl-orgnek bil-ħsara? Ara, inti tinkwita xejn. Aħseb biss fuq il-melodija. Jiena ktibt dan il-klim ta' hawnhekk u imbagħad immexxijin permezz tal-kitarra. Imbagħad nixtieq li mmuru insib lil kull min naf biex jiġi l-lejla daqsxejn kmin hawnhekk ħalli nipprattikaw dal-innu l-ġdid. Kulħadd tfisser kulħadd? Kulħadd. Immur anke wkoll sad-dar ta' Marija u Simon u ngħidulhom biex huma wkoll jiġu. Anzi, ngħid ukoll is-sagristan biex hu jmur ifittex il-miniżib ħalli jiġi għal din il-prattika ta' dan l-innu l-ġdid. U x'iklimu ħalli nara? Dan. U lejl ta' skiet, lejl tal-miliet, lejl aziz. Dan qisu xi innu tal-alabaj. Ekku, dik kienet poeżija li ktibt madwar sentejn ilu lil Ġesu Bambin. Ngħidlek il-verità qatt ma ħsibt li nużab dan il-mod. Imma meta kont ħdejn is-sodda tal-mewt ta' Manuel, kien talabni biex naqralu xi ħaġa u sibt din fl-ktieb tat-talb. Mela ara, jiena se ngħaddu għada sad-dar ħalli nilħaq nikkomponi melodija adatta biex tkun tista' ddoqqa inti bil-kitarra. Inti ilħaq sib il dawk in-nies kollha ħalli jkunu jistgħu jiġu u nipprattikaw ftit dan l-innu qabel ma tibda l-quddis ta' nofs il-lejl. U permezz tek ninaqdu l-koll flimkien. Tajjeb, ħamur ifittex ħalli ma ndumux. Birikni. Laħwet nieħu pjaċir ħafna li qed narakom hawn il-lejla miġburin. Kienet xi ħaġa li kienet ilha mnaqxa fil-qalb tiegħi u permezz anke tas-Sur Franz Gruber. Il-lejla nixtieq li nżanżnu xi ħaġa ġdida, innu ġdid. Dan huwa innu li ktibt jien madwar sentejn ilu. Ngħidilkom il-verità sa ftit tas-sigħat ilu ma kienet tfisser xejn ħlief poeżija li ktibt il-Ġesu Bambin. Imma permezz ta' ċertu ċirkustanzi din il-poeżija saret tfisser tant għalija. Bis-saħħa tas-Sur Franz Gruber, dal-innu għamilnilu melodija ġdida li nixtieq li inkantaw il-lejla flimkien. Ħbieb, l-organi mhuwiex qiegħed jaħdem. Xi ġrieden għamlu ħerba mill-minfaħ tiegħu, iżda dan kollu ma qatax għal Fader Mor milli jiġi u jistaqsini ħalli nkun nista' nikkomponi din il-melodija adatta għal dan il-kliem li hu kiteb. Miegħi hawnhekk għaw il-karti lesti sabiex jitkantaw. Ibqgħu għożżu dan il-kliem li tant sar ifisser għalina l-kol il-lejla. Dan il-kliem żgur li ġa għaqda kbira bejnietna. Nġbarna hawnhekk flimkien u allura nkunu nistgħu nkantaw flimkien dan l-innu. Fader Mor, fidejk.